Il-ġonna ta' San Anton huma fost l-aktar spazji miftuħa ta' valur storiku u kulturali ta' pajjiżna u issa wara snin ta' stennija beda proġett biex jiġu protetti l-karatteristiċi uniċi tal-ġonna ħalli jitgawdew anke mill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Dan il-proġett se jirrispetta l-istorja li tmur lura s-seklu 17 meta l-ġonna nbnew madwar il-Palazz ta' San Anton. Matul is-snin il-ġonna evolvew f'wieħed mill-aktar spazji miftuħa emblemiċi ta' Malta magħrufa għal kollezzjoni estensiva ta' siġar maturi, pjanti ornamentali, monumenti u elementi arkitettoniċi ta' valur storiku. Illum il-ġonna ta' San Anton mhux biss joffru spazju ta' mistrieħ u rikreazzjoni għal pubbliku, iżda jirrappreżentaw ukoll wirt kulturali u naturali ta' importanza nazzjonali li jistħoqlu l-ogħla livell ta' ħarsien u konservazzjoni. Minħabba natura sensittiva tal-proġett ix-xogħlijiet qed isiru b'attenzjoni kbira. Fost l-interventi li qed isiru hemm il-proċess metikolus ta' tneħħija u s-sostituzzjoni ta' ċangaturi eżistenti fejn kull waħda tiġi eżaminata individwalment. Dawk li jkunu f'kundizzjoni tajba qed jiġu nnumerati, ippreservati u jerġgħu jintużaw sabiex tinżamm kemm jista' jkun l-awtentiċità storika tal-ġonna. Dan huwa proċess delikati li se jieħu żmien iżda huwa essenzjali biex jiġi mħares il-valur storiku u arkitettoniku tas-sit. Dan se jippermetti lil pubbliku jkompli jgawdi l-ġonna ta' San Anton anke matul il-perjodu tax-xogħlijiet, filwaqt li jiġi żgurat li l-interventi ta' konservazzjoni jsiru bl-ogħla standards u b'rispett sħiħ lejn il-ġnien storiku. Fil-fatt dan l-intervent qed isir wara valutazzjoni teknika estensiva li identifikati ħtiġijiet ta' konservazzjoni ta' dan is-sit sensittiv li huwa skedat bħala sit ta' grad wieħed.